L-MUT tiddikjara tilwima industrijali mal-Gvern hekk kif l-edukaturi kollha fl-iskejjel tal-Istat se jkollhom jagħmlu użu mill-istamperija tal-Gvern għal kull karta li jkunu jridu jistampaw. Fi stqarrija l-MUT qalet illi dan hu każ ieħor fejn proġett pilota ma ġiex evalwat u minflok ser jiġi estiż bla ebda konsultazzjoni. Dan fil-waqt li għal darb'oħra ma natax widen għall-oġġezzjonijiet kollha li saru mill-edukaturi waqt li l-proġett kien qed ikun pilotat f'xi skejjel. L-MUT tisħaq li din id-deċiżjoni ser tkun ta' piż kbir fuq l-edukaturi, b'mod partikolari dawk l-għalliema, kindergarten educators u learning support educators li jaddattaw ix-xogħol tagħhom skont l-abbiltajiet tal-istudenti minn lezzjoni għal oħra. Ir-restrizzjonijiet permezz tal-użu tal-istamperija tal-Gvern ifissru li l-għalliema ser ikunu jistgħu jagħmlu stampar biss ta' materjal li jiġi preparat minn diversi jiem qabel il-lezzjonijiet u dan ifisser li ma jista' jsir l-ebda adattament tal-istess materjal. Fost id-diffikultajiet li wieħed se jsib permezz ta' din is-sistema hi li min qiegħed jorna l-istampar mhux ser ikollu kuntatt ma' min qed jagħmillu x-xogħol u lanqas ikun jaf f'liema ħin tal-ġurnata dan ser jitwassal lilu. Minkejja li dan il-proġett kien jinvolvi biss numru żgħir ta' skejjel, xorta waħda l-edukaturi esperjenzaw diversi diffikultajiet fis-servizz, fosthom li l-istess stamperija ma bdietx tlaħħaq mat-talbiet tal-istampar. Fl-aħħar nett l-MUT fakret li biex jiġġustifika din il-mossa, il-Ministeru qed juża ċirkolari li kienet ħarġet mal-25 sen ilu sabiex jiġġustifika deċiżjoni li l-pprintjar ser isir kollu għand l-istamperija tal-Gvern.